L-enerġija elettriku mill-interconnector tista' tiswa lill-kumpanija Enemalta €200 kull megawatt. Dan ħabbru l-inġinier Jonathan Sherry waqt konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għal pubblikazzjoni tar-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-Power Station il-ġdida li kkonkluda li l-proċess tal-għoti tal-offerta kien ġust u trasparenti. Mis-sajf law fis-sajf tafu kemm jiżdied id-demand, il-prezzijiet tal-interconnector splodew b'40% sija b'sija. Jiġifieri nqabblu ħin partikolari ma' ħin partikolari s-sena ta' qabel. Biex nieħu eżempju għal kurzità qabel ġejt dħalt nara daqsxejn il-prezzijiet ta' għada. Għada hemm sija partikolari, pereżempju fejn il-prezzijiet qegħdin €200 kull megawatt hour. Kważi 3 darbiet il-prezzijiet bil-gass. U dan mhux xi każ iżolat. L-inġinier Sherry kompla jispjega li minkejja li ninsabu f'Novembru ferm il-bot mill-aktar xhur biżla tas-sajf, il-kumpanija Taljana kienet tbieħ l-elettriku lil pajjiżna b'rati li jiswew 3 darbiet daqs dawk tal-elettrogass. Dwar l-analiżi tal-Awditur Ġenerali, Dr. Sherry spjega kif il-perjodu li fih sar l-istudju ma kienx ekwu e kif l-impjant tal-elettrogass ma kienx qiegħed jaħdem bil-kapaċità massima tiegħu u kien għalhekk li l-prezzijiet ġew ogħla minn dak previst. Period under review minn April 17 sa Ġunju 18 jinkludi perjodu transitorju imma prestabilit fil-kuntratt fejn l-elettrogass kienet qed topera open cycle. Fejn l-elettrogass dak iż-żmien skont il-kuntratt ma kienx at the full efficiency. Da jispjega għalfejn hemm samples ta' prezzijiet li huma b'normali high. Kompla jispjega kif l-awditur ma konsidrax diversi fatturi oħra mal-ispejjeż marbuta mal-interconnector u kien minħabba fek li l-prezz ġie irħas minn dak tal-elettrogass. Fost dawn l-ispejjeż hemm id-deprezzament tal-interconnector, spejjeż tal-polza tal-assigurazzjoni, interessi mill-banek kif ukoll spejjeż relatati mal-manutenzjoni tal-infrastruttura. Meta l-inġinier għamel eżerċizzju simili għal dak tal-awditur b'dawn il-fatturi miżjuda fih, il-prezz tal-enerġija mill-interconnector żdied b'aktar minn nofs. Jien għamilt exercise simili għal kif għamil l-NEO, batt il-fixed costs u spreadjajthom fuq il-units purchased l-istess ammont ta' units li ħall NEO. Il-prezzijiet tal-interconnector kienu jiżdiedu b'54%. Dwar dan l-inġinier Sherry ma sabx spjegazzjoni għal dak miktub mill-awditur. Ma nistax nifhem għalfejn tħallew barra. Il-fatt li tħalli l-fixed costs barra isu dak il-persuna li kera l-karozza, tefala €5. Fuel ġo fija u meta saqsew kemm swietek ġurnata b'dil karozza għallhom €5. Nesa l-ammont li diġà ħallas għall-kirja. L-inġinier spjega li limitazzjoni kbir oħra tal-interconnector hija li l-switch jinsab f'idejn l-operatur Taljan. Jekk id-domanda mitluba ma tintlaħaqx, ir-residenzji kollhom jerġgħu jibdew baqtu mill-qtuħ tad-dawl. Rajna meta l-Enemalta għal raġunijiet tekniċi kienet qed tirrilajja ħafna fuq l-interconnector kif dal-interconnector trippja kellna blackout. Ta' min jinnota li kemm ilu jopera l-impjant tal-elettrogass, sissa mhux qed ngħid ma tistax tiġri, imma sissa ma kienx hemm blackout totali wieħed. L-inġinier Sherry laqal fatt li f'ċerti ħinijiet l-interconnector huwa orħos mill-elettrogass madankollu semma li dawn il-ħinijiet huma l-inqas li jkun hemm talba l-elettriku. Ħinijiet prekarji li l-Partit Nazzjonalista rid li l-poplu jqum fil-għaxija biex jaħsel il-ħwejjeġ sabiex jifranka xi ħaġa.